Vitals u Stewart ħatfu flus il-poplu b'qerq, mhux minħalq is-sinjur, iżda minħalq il-marit u l-batut tant fil-bżonn. Min wassal biex il-poplu jiġi frodat, weġġa lill-pazjenti u lill-aktar nies vulnerabbli. Fejn hemm il-qerq u l-frodi, flus il-poplu għandhom jiġu rkuprati. Saħħaq dan il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija, Martin Balzan, waqt laqgħa li kellu mal-kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech, laqgħa li matula saħaq kif il-kawża tal-Vitals kienet kruċjali għall-qasam tas-saħħa. Intnefqu miljuni kbar, mijiet ta' miljuni kbar u ma sar investiment f'xejn. Aħna nirringrazzjaw il-Partit Nazzjonalista li għamel din il-kawża li reġa' ġab daw l-isptarijiet luri għand il-poplu Malti. Issa ninkoraġixxu l-Gvern biex jagħmel minn kollox biex iġib lura l-flus li tajnihom u dak l-investiment li ma sarx fis-saħħa, fis-settur tas-saħħa fl-aħħar 8 snin, issa jagħmel mod li jsir u jsir kif kellu jsir għab-benefiċċju tal-pazjent. Balzan fakkar kif il-mam dejjem iġġieldet dan il-kuntratt fraudolenti għaliex il-mudell li fuqu kienet imsejsa l-konċessjoni tal-Gvern qatt ma kkonvinċihom. Għaliex qalbhom mal-pazjent huwa fakkar kif b'isforz kbir it-tobba taw semhom biex il-pazjenti jingħataw l-aqwa servizz, speċjalment fl-unika sptar tal-Awċin, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Tant li t-tobba kienu sejħu żewġ azzjonijiet industrijali f'dawn l-aħħar 8 snin sabiex ma jwiġbux lil Vitals u Stewart iżda lill-awtoritajiet tas-saħħa. It-tabib Balzan qal li l-500 miljun euro mormija f'ħadma bħal din setgħu ntużaw biex ġew investiti fi swali ta' operazzjonijiet li tant huma mixtieqa biex it-tobba joperaw fid-dawl tal-istennija dejjem titwal għall-operazzjonijiet. Tant li hemm swali f'Mater Dei li mhumiex ta' stoffa fosthom l-użu tal-librerija u l-kantin. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wera l-apprezzament tiegħu għal mod kif il-mam kienet konsistenti mill-bidu u opponiet dan il-kuntratt fraudolenti għaliex femet li l-affarijiet kellhom isiru aħjar. War li żied il-popolazzjoni b'100,000 ruħ, il-Gvern qabba dan il-pis fuq il-ħaddiema tal-kura tas-saħħa għaliex ma sarx l-investiment meħtieġ biex jilqa' għal dan l-influss. Bil-poplu Malti għadu jixxenna għal sptar speċjalizzat għas-saħħa mentali u outpatients ġdida għaliex il-flus intefqu fil-frodi ta' Vitals u Stewart. Kien hawn li Bernard Grech fakkar kif bis-saħħa tal-kawża li rebaħ Adrian Delija, il-Partit Nazzjonalista qed jaċċerta li mhux biss il-kura tas-saħħa f'pajjiżna taqdil il-poplu, iżda anki il-ħaddiema f'dan qasam ikollhom kundizzjonijiet tajbin b'sistema trasparenti u kredibbli immexxija mill-professjonisti Maltin. Bernard Grech appella lill-mam tkompli tkun voċifera fuq din il-materja għaliex mal-Partit Nazzjonalista jaqsmu l-istess interessi, dik li jkunu fuq in-naħa tajba tal-istorja. Għall-laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm preżenti id-deputati nazzjonalisti Stephen Spiteri u Ian Vassallo Ħaġi, filwaqt li ma' Martin Balzan attenda s-Segretarju Ġenerali John Paul Tabone.